Wara s-suċċess miksub bil-kunċert ta' Maestro Monsinjur Marco Friżina f'Novembru li għadda, Soċjetà Filarmonika Nazzjonali La Vallette ħabbret it-tieni kunċert b'kompożitur ta' fama internazzjonali Jacob Dehan. F'attività li saret is-sibt filgħodu l-President Jonathan Grima ħabbar lil membri preżenti li l-kunċert se jsir fis-16 ta' Marzu fit-8 ta' filgħaxija fil-Katedral Metropolitan ta' San Pawl Mdina. Il-kompożitur Olandiż Jacob Dehan flimkien mal-banda tas-Soċjetà Filarmonika Nazzjonali La Vallette se ritellaw il-kunċert Missa Brevis. Dehan huwa wieħed mill-aktar kompożituri bandistiċi popolari ta' żmienna. Huwa ħadem id fit mad-dar ta' pubblikazzjonijiet Olandiża De Hask fuq numru ta' kompożizzjonijiet u arranġamenti għal diversi line-ups. Il-kompożizzjonijiet ta' Dehan f'bosta minnhom miktuba fuq kummissjoni huma magħrufa mad-dinja kollha, speċjalment dawk ix-xogħlijiet li huma bbażati fuq stil li jixbaħ l-istil użat f'diversi soundtracks ta' films. Ix-xogħlijiet tiegħu għall-banda ivarjaw minn kunċerti li huma teknikament diffiċli għal xogħlijiet aktar osra, kompożizzjonijiet oħra għal tfal, mużika da kamra kif ukoll marċi serji, u ħadem ukoll għatt arranġamenti ta' xogħlijiet klassiċi u korali. Is-Surmas Jacob Dehan ikun spiss mitlub jidderriġi x-xogħlijiet tiegħu mhux biss fl-Ewropa iżda anke fl-Awstralja u l-Istati Uniti. Fil-kunċert ta' 16 ta' Marzu se jaħdu sem ikoll is-Surmas tas-Soċjetà La Vallette Dominic Darmani, is-sopran Rosabel Bianchi, il-baritonu Louis Andrew Kassar kif ukoll il-vjolinist George Kurmil Puse.